Fil-gazzetti tal-ħadd kienu diversi l-appelli biex dwar il-ftehim settorjali għall-infermiera u l-qwiebel jirrenja dialogu. Dan wara li aktar kmieni matul il-ġimgħa l-MUMN ma ttendiċ laqgħa ta' konċiljazzjoni. Iċ-chairperson tal-MCSD għamel dan l-appell f'artiklu fit-Times of Malta li fih kiteb kif l-azzjonijiet industrijali fis-settur tas-saħħa iħallu effett fuq il-pazjenti, l-anzjani u l-vulnerabbli. Xureb fakkar kif ħadd ma jista' jinsa r-rispett lejn il-professjoni medika u fl-istess ħin irrimarka responsabiltajiet li għandu l-Gvern. Kollha nifhmu napprezzaw li l-Gvern għandu wkoll ir-responsabilità li jmexxi s-sistema tas-saħħa u jassigura li hija sostenibbli u affordabbli, kiteb Xwiereb li appella l soluzzjoni li tkun tajba żewġ partijiet anke jekk mhux faċli. L-editorjal tal-Malta Today ukoll appella biex il-ftehim jintlaħaq mal-mejda tan-negozjati. Filwaqt li qalet li l-MUMN trid tkun aktar raġonevoli fit-talbiet tagħha, il-Malta Today referiet għal talbiet li għandu jilqa' l-Gvern. Talbiet li jkummentaw fid-dettall dwarhom il-Ministri tal-Gvern f'gazzetti pubblikati l-ħadd. Fuq kollox il-Malta Today appellat li żewġ naħat biex ma jinsewx lill-pazjent. Saħqet li għandu jkun hemm pakkett li huwa ġenerus u sostenibbli u tqal li dan għandu jintlaħaq mal-mejda. Dwar il-bilanċ li għandu jkun hemm meta f'negozjati bħal dawn jissejħu azzjonijiet, kiteb ukoll l-editur ta' Times of Malta f'editorjal bit-titlu Ethics of Industrial Action.